Ma rridu inħallu l-ebda ġenerazzjoni lura, dan intqal mill-Kummissarju Ewropew Malti Glenn Mikallef kif il-Kummissjoni Ewropea mill-ħamis tadotta l-ewwel strateġija tagħha dwar ġustizzja bejn ġenerazzjonijiet. Is-settur jaqa' taħt ir-responsabilità tal-istess Mikallef. Lan tal-istrateġija u biex tiżviluppa ir-rifless tal-ħsieb fit-tul fit-tfassil tal-politika tal-Unjoni Ewropea waqt li tagħti aktar pis lil femijiet u li tħassib taż-żgħażagħ. Din mistennija twassal biex l-Unjoni Ewropea tiggarantixxi li d-deċiżjonijiet attwali jittieħdu bil-ħsieb tal-futur f'waqt li tiżgura bilanċ ġust tal-benefiċċji u l-piżijiet fost il-ġenerazzjonijiet kollha. L-istrateġija tal-linja b'mod sħiħ biex mill-istadju ta' pjanar il-policies adottati fl-Unjoni Ewropea ukoll jimxu mad-dikjerazzjoni tal-ġnus Magħquda dwar il-ġenerazzjonijiet futuri fuq il-bażi ta' kuntratt interġenerazzjonali. Ġie spjegat li din l-istrateġija ġdida Ewropea tadotta perspettiva fit-tul li tħares lejn l-isfidi komplessi li jaffettwaw il-ġenerazzjonijiet differenti. Il-Kummissarju Ewropew Malti qal il-Kummissjoni Ewropea qed tieħu passi strateġiċi biex il-policies tagħha iqisu kemm il-ġenerazzjonijiet tal-lum kif ukoll dawk tal-futur. Sostna li din l-istrateġija tpoġġi l-ekwità, is-sostenibilità u reżiljenza fil-qalba deċiżjonijiet filwaqt li tħares il-paċi u d-drittijiet tal-bniedem.